Il-Bank tal-Latvja ABLV li fil-konfront tiegħu hemm diversi akkużi ta' ħasil ta' flus u assoċjazzjoni mal-Bank Pilatus kienet jippromovi l-beħħ tal-passaport Malti mal-klijenti tiegħu. L-informazzjoni kienet żvelata din il-ġimgħa minn The Shift dan wara li l-Istazzjon Nazzjonali tal-Latvja LSM u koll ir-rapport tal-kumpanija sussidjarja ta' ABLV ħeġġet l-klijenti biex jixtru l-passaport Malti u bekk jiksbu permess ta' residenza f'Malta u l-Latvja. ABLV u wkoll il-bank imsemmi mill-familja Karwana Galizja f'rapport lill-awtoritajiet tal-Latvja b'rabta mal-qtil tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja. Il-familja tagħha temmen li network kriminali huwa wara l-qtil tagħha u li hemm rabta wkoll mal-qtil tal-avukat mill-Latvja Martins Bunkus li stinka mhux ftit biex jiġġieled il-ħasil ta' flus. Bunkus inqatel 7 xhur wara Defni Karwana Galizja. Fir-rapport jissemmew kemm l-ABLV kif ukoll il-Bank Pilatus f'xibka ta' persuni relatati mal-ħasil tal-flus u servizzi offruti lin-numru ta' persuni esposti politikament kemm f'Malta u l-Azerbajġan. Kemm ABLV kif ukoll Pilatus fil-fatt huma akkużati b'ħasil ta' flus fl-Istati Uniti.